Li kieku mhux għat-tejp tal-pulizija fil-kantuniera ta' Triq is-Sirk u għall-karozza tal-pulizija iddur mal-blokka kull ftit tal-ħin, kieku għajla wieħed jirrealizza x'seħħ fis-swieqi ftit tas-sigħat qabel. Xena għal kollox differenti mill-kommozzjoni ta' 3 filgħaxija fejn fl-istess triq kien hemm għad kbir ta' karozzi tal-pulizija u preżenza qawwija ħafna ta' tobba u paramediċi li waslu fil-post kif sar magħruf li Theuma, il-middleman fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, kien ġarrab ġrieħi serji f'daru stess. Ftit tal-ħin ilu propju temmet ukoll konferenza tal-aħbarijiet li tal-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa fejn hemmhekk ta' aktar dettalji ta' dak li seħħ hawnhekk il-biraħ fil-għaxija. Fil-fatt huwa qal illi Theuma instab fil-kamra tas-sodda tiegħu b'daqqiet ta' sikkina u dan meta il-Pulizija li kienet propju qassa ma' dan il-bib daħlet fl-appartament ta' Theuma flimkien mas-sieħba tal-istess Theuma u sabu lil Theuma mexħud fuq is-sodda bid-daqqiet ta' sikkina u nstab bidmija b'dawk li jidhru li huma daqqiet ta' sikkina illi jagħmel huwa stess fuq innifsu. Il-Kummissarju Gaffa spjega kif Theuma irnexxielu waqt li kien għadu fil-post fejn seħħ dan l-episodju traġiku ikellem lill-Ispettur Keith Arno li kien fost l-ewwel uffiċjali li waslu fl-appartament ta' Theuma. Is-Sur Arno wieħed mill-ewwel li kien fuq il-post tal-inċident irnexxielu anke jitkellem ma' Sur Theuma u saqsih speċifikament jekk għamil xu dan il-ħsara fuq ġismu jew jekk kienx hemm xi ħadd li se tagħmilulu. U fiż-żewġ ċirkustanzi bil-mod kif seta' is-Sur Theuma irrisponda li kienu li għamel dan kollu u li ma kien hemm ħadd iktar involut. Meta indirizza lill-medja Angelo Gaffa ta' dettalji ta' kif instab il-middleman. Il-Pulizija sabet lil Theuma b'sikkina fidu il-leminija fil-kamra tas-sodda bi ġrieħi fonqu, ġrieħi serji fonqu. Kellu multiple wounds taħt il-kustilli tal-lemin, waħda minnhom fonda, waħda ċentrali u kellu wkoll ġrieħi fuq il-pols tax-xelluk. Is-sikkina li Theuma allegatament uża biex weġġa' lilu nnifsu tinsab għand il-Pulizija. Bil-Kummissarju jagħti konferma li ma kien irriżulta l-ebda tip ta' żgass fil-proprjetà. Fil-ħin tal-inċident kien hemm pulizija qassa mal-bib prinċipali tal-blokka u ieħor mal-entrata tal-garaxxijiet fin-naħa ta' wara tal-istess binja. Dettall li ħareġ minn dan il-briefing hu li Theuma ma ħalla l-ebda nota minkejja li l-Pulizija donna qed tindika li dan kien attentat ta' suwiċidju. Gaffa qal ukoll li s-sieħba tal-middleman ħarġet aktar kmieni qabel seħħew dawn l-iżviluppi xokkanti u li Theuma kien qalla biex tieħu magħha iċ-ċwivett tad-dar għax kien beħsiebu jidħol jorqod kmieni. Intant fi stqarrija laqda ġurnalistika internazzjonali Reporters Without Borders qalet li l-avvenimenti li seħħew f'Malta fl-aħħar sigħat b'rabta ma' Theuma huma inkwetanti. Fil-waqt li laqda Repubblika qed titfa' dawl fuq il-fatt li qed hemm ħafna domandi mhux imwieġba u ħafna żviluppi li seħħew eżatt malli sar magħruf li se tinkixef il-proklama. Kristina Majra għal Net News.